Espert li kien jaħdem mal-Europol qal li meta kienet jenalizza d-data mill-mobile tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia stqar li politiċi setgħu instigaw l-assassinju tagħha. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello ordnat li r-rapport li ppreżenta l-eks uffiċjal tal-Europol għalissa jinżamm is-siġillat dan fil-waqt li ordnat li ma jissemmew l-ebda persuni li huma suspettati fl-omiċidju ta' Defni Caruana Galizia. Madankollu ħallit li d-difiża tistaqsi jekk Jorgen Fenech jissemmi fl-investigazzjonijiet li saru mill-espert li kienet jixed, hawn ir-risposta min-naħa tal-espert kienet le. L-espert Olandiż ippreżenta rapport fil-qorti dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Meta dan ġie mistoqsi mill-prosekuzzjoni jekk jisemmew xi kumpaniji ta' Jorgen Fenech, il-qorti ma tax permess issir din il-mistoqsija. L-espert kienet jixed fil-proċeduri ta' kumpilazzjoni kontra Jorgen Fenech li reġgħu infetħu wara deċiżjoni f'Ottubru li għadda mill-qorti tal-appell kriminali. L-espert ippreżenta rapport ta' analiżi tal-operat tal-Europol li fih il-fuq minn 100 paġna u għatenna l-analiżi saret lejn naħar tas-sena 2017 u li ffukat fuq data mill-mobile ta' Defni Caruana Galizia. Dan ifisser illi l-analiżi saret ferm qabel ma tfaċċa fix-xena isem Jorgen Fenech. Is-supretendent Keith Arnaud talab lill-espert sabiex jispjega il-proċess fejn hu qal li jiffoka biss fuq emails bil-lingwa Ingliża u ta' parir li persuna li titkellem bil-Malti jkun ingaġġat sabiex janalizza l-emails bil-Malti. L-avukat Charles Merci talab biex jara ir-rapport iżda t-talba tiegħu kienet biex ħuda f'dan l-istadju sakemm il-qorti tistabilixxi l-ebda sors mu friskju. Intant waqt li kienet jixed l-espert imqabbad mill-qorti Martin Bajjada, iċċar li minkejja l-mobile ta' xkembri ma kienx maħżun fl-istess stat li kien ħallih huwa ma suspettax li kien hemm dbabis.